Il-vaċċin tal-COVID-19 għandu jkun provdut lil kulħadd mingħajr diskriminazzjoni. Iksosna l-Europarlamentari Nazzjonalista David Casa waqt li kienet jindirizza konferenza tal-aħbarijiet organizzata mill-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta. David Casa saħaq ukoll li l-Unjoni Ewropea trid tkun preparata għal possibilità li l-vaċċin jinstab f'kontinent ieħor u għaldaqstant l-Unjoni trid tkun preparata tieħu ċertu miżuri inkluż dak li hu magħruf bħala forced licensing. Flaqa li fiha parteċipat l-MP Miriam Dalli, David Casa qabel illi l-kelma solidarjetà m'għandix tibqa' biss slogan. David Casa insista illi il-priorità għandha tibqa' il-ħajja tan-nies u mhux il-prijoritajiet politiċi tal-Istati Ewropej. Mistoqsi minn Net News dwar is-sitwazzjoni tar-rifużjoni tal-biljetti tal-ajru f'każ ta' titjiriet ikkanċellati, David Casa sostna illi minkejja illi jara fil-fatt li kawża tal-pandemija dawn il-kumpaniji qed jesperjenzaw kriżi bla preċedent, il-familji Ewropej, inkluż dawk Maltin, ma jistgħux jiffinanzjaw lil dawn il-linji minn butom. Għal-stant wasaħa illi l-għajnuna li l-kumpaniji tal-ajru m'għandix tingħata mill-konsumaturi biksur ta' drittijiet tagħhom. Dan fil-waqt illi Miriam Dalli saħqet illi din il-pandemija qed tallimna l-bżonn qawwi li ma nistgħux immorru lura għal business as usual u hemm bżonn illi naċċertaw moħħna illi ninvestu f'ekonomija sostenibbli. Meta mistoqsija minn Net News dwar jekk Malta għandix tieħu eżempju minn stati membri oħra u jsir tqassim xejn ta' maskri protettivi hija farfret deċiżjoni amministrattiva fuq l-awtoritajiet tas-saħħa. David Casa min-naħa tiegħu ringrazzja lil frontliners kollha illi ta' kuljum jaħdmu qatih sabiex jissalvagwardaw s-saħħet il-poplu u jżommu il-pubbliku informat.